Nistenna u nipretendi li l-Gvern jingħaqad magħna sabiex verament inħarsu l-interess tal-poplu. Sostna fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Bernard Grech meta l-4 preżentat 12 abbozz ta' liġijiet din id-darba maqsumin f'żewġ gruppi. Wara li Bernard Grech kien diġà ppreżenta dawn l-abbozzi bilani li verament pajjiżna jibda jieħu azzjoni fuq ir-rakkomandazzjonijiet mogħtija mill-inkjesta pubblika b'rabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-Prim Ministru Robert Abela l-ewwel ħatar kumitat dwar il-ġurnaliżmu deskritta mill-Partit Nazzjonalista bħala qattra f'oċean, imbagħad kien sejjaħ l-abbozzi bħala gimmick. Bena Grech fakkar kif l-aħħar narrativa tal-mexxej tal-Labor kienet li l-abbozz kien money bill u għalhekk issa suppost m'għandu l-ebda skuża għaliex il-money bill inqata' mill-kumplament tal-abbozzi. L-ewwel abbozz fih 11 il-abbozz li fihom m'għandhom żgur l-ebda referenza għal possibilità ta' money bill u għalhekk aħna nifhmu u nippretendu li l-Gvern issa ma ħajkollu ebda skuża li jiddiskutihom u jkompli jaħrab minnhom u allura dawn nistgħu mmexxu fuqhom mingħajr denwien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi l-interess tal-poplu Malti Wawċi għandu jiġi l-ewwel u qabel kollox. Ma jistax jibqa' jevita għaliex għandna fl-interess ta' dan il-pajjiż tal-poplu Malti Wawċi illi niġġieldu il-kriminalità u il-korruzzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni saħaq illi tell-out kaxkir tas-saqajn mhux se jwasluna mkien l-iskop tal-Partit Nazzjonalista u li għamel il-ħajja faċli għad-diskussjoni. Blana u lieni ikun dak illi il-pajjiż jindirizza r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika.